Għal aktar minn 3000 sena il-pajjiż tal-Afrika t'isfel u dawk tal-Amerika Latina kienu l-aktar pajjiżi li produċew kakaw, l-ingredjent prinċipali għaċ-ċikkulata. Ċikkulata ġija mill-kelma ċokolat li tfisser il-mamor u li jintuża meta din tkun qed titħallat. F'ammonti raġonevoli ċ-ċikkulata għandha nutrient kbir u hija sors ta' sustanzi. Minnaħa l-oħra, konsum eċċessiv huwa sors ewlieni ta' ħxuna u obeżità. Il-Belġu u l-Iżvizzera huma l-pajjiżi l-aktar sinonimi maċ-ċikkulata. F'Malta l-lokal li għandu l-akbar rabta maċ-ċikkulata huwa l-Ħamrun. Dan għaliex ma' żmien hemmhekk kien hemm l-akbar ammont ta' mħażen li jfornu ċ-ċikkulata. Kien dan illi ħajjar il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun biex jibda jorganizza l-Festival taċ-ċikkulata. Tas-sibt li għadda kienet it-tielet edizzjoni. Dina hija t-tielet sena li hija organizzata aggraċjat alla dejjem il-bambini prof dinna li lajru ikun eċċellenti. It-tielet sena ħad tkun tidher li hija pubbliku numerus. L-affarijiet li għaw dis-sena, l-varjazzjoni li din namlu. L-varjazzjoni dejjem hija amalgamata u relatata xi ħaġa fuq il-Ħamrun. Fil-Ħamrun kien hemm skultura fiċ-ċikkulata ta' San George Preka u tpinġija biċ-ċikkulata tat-titulari. Kien hemm ukoll mudell awtentiku biċ-ċikkulata ta' karozza ta' Ford Model A tal-1931. Mudell li biex sar intużaw 250 kg ċikkulata u b'kollox ħadd 68 siegħa xogħol biex tlesta.